Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Ian Borg ħabbar li x-xogħol ta' tkabbir fid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei se jibda x-xahar id-dieħel u mistennijiet lesta fi żmien 3 snin. Fit-tweġiba parlamentari għal mistoqsija tad-deputati Ian Vassallo, Borg ikkonferma li jinsab għaddej pjan ta' estensjoni bil-għan li jżid il-kapaċità tas-servizzi u tejjeb il-kura mogħtija lill-pazjenti. Spjega li l-pjan jinkludi żewġ espansjonijiet ewlenin fid-Dipartiment tal-Emerġenza u fl-Isptar Akut tas-Saħħa Mentali li diġà bedew mistennijiet lesta wkoll matul ix-xahar ta' Awwissu. Parti kruċjali minn dan il-pjan ta' tkabbir iż-żieda fl-att ta' cubicles fl-emerġenza li aktar milli se jirdoppjaw minn 32 għal 70 waqt li wkoll se jiżdiedu l-ispazji fl-emerġenza pedjatrika. Id-Deputat Prim Ministru kompra li dawn l-investimenti huma maħsuba biex isaħħu l-kapaċità tal-emerġenza hekk kif id-domanda fuq is-servizzi tas-saħħa kibret. Ta' min isemmi li allineat ma' tali pjani, il-Gvern ukoll investa f'servizzi mill-privat f'każi ta' emerġenza minuri, waqt li tnieda l-helpline b'xejn 1400 biex persuna tiċċekkja fejn aħjar tirċievi l-kura qabel tirrikorri fl-emerġenza ta' Mater Dei. Tali servizz diġà franka eluf ta' każi minn Mater Dei la darba setgħu jiġu trattati faċilment fi sptarijiet oħrajn privati jew f'ċentri tas-saħħa fis-sistema nazzjonali.